ċertu Grek ieħor bħalu biex jgħallmu l-5 akkordi tal-jud jew kitarra kif jissemma fil-kuntratt. Fil-Birgu wkoll fl-1603 Patrif Sadni isemmi daqqaqa oħra tal-jud flaut u bl-akkompanjament taċ-ċetra f'lejlet il-miliet. Imma kantileni bħal ta' Kaxaru s'issa għadhom ma tfaċċawx. Mhux kien l-inċident bejn notar Kaxaru u notar Antonio De Sarlo. X'ġara biex ma kinux jinġibu laqsek ma' xulxin? Diġà semmejna kemm Kaxaru kien xubaħ dritt u tal-affari tiegħu u kemm kien akkanit għall-interessi tal-Kunsill Muniċipali. Wieħed jista' biss jobsor x'inqala għax dettalji ħafna m'għandniex. Mill-ftit dokumenti li fadlilna joħroġ li De Sarlo kellu ħafna konnessjonijiet fil-għoli u ma kienx joqgħod lura milli jisfruttuhom. Hekk pereżempju, l-ewwel darba li niltaqgħu miegħu insibuh qed jingħata mill-Kunsill borża ta' studju mill-Università, mhux Università di imma tal-Kunsill, fl-1467 biex imur jistudja għal notar fi Sqallija. Dana kien żmien il-aks, mhux ta' meta l-istudenti kienu jieħdu l-istipendi. Każ ieħor biss li nafu bih ta' din il-kwalità ċertu Antoni Sabat Agostinjan li natawlu xi flus biex ikompli l-istudji teoloġiċi tiegħu fi Sqallija. Dan jissemma fil-manuskritt Univil 11 li ppubblika l-Professur Wettinger. Ma nafux ir-reazzjoni personali ta' Kaxaru fil-Kunsill għalkemm ħafna drabi minn daw il-minuti tal-Kunsilli tkun taf dil-persuna kif ivvotat, imma f'dal każ sfortunatament m'għandniex. Biss seta' kien il-każ li dil-biċċa lil Pietru Kaxaru darsitu li qegħdin fi żmien qiegħed waħda wara l-oħra quddiem darhom mal-ħajt. U jiġi da u jitlob flus biex imur jistudja barra. Meta l-oħrajn aktarx li kienu jagħmlu xogħol ta' apprentistat ma' xi notar lokali. Naraw jasal lura Malta lil dan De Sarlo bil-lawrja fidu fl-1470. Fil-Kunsill jidher darba biss u josfor għal 3 snin qabel jerġa' jitfaċċa biex joħloq l-inkwiet fl-1474. Joħroġ minn dokument li sibt Palermo li fil-frattemp kien kisira waħda sew ma' Kaxaru. Hekk li kien hemm il-kliem eżatt kapitali inimiċja. Kienu ma jistgħux jaraw xulxin bejniethom. Dan middera wara inċident f'Jannar tal-1473 meta bil-lejl waqt ronda tax-xurta, ix-xurta kienu l-pulizija għall-ordni pubbliku, instiltu x-xwabel u De Sarlo spiċċa l-qorti. Ma nafux eżattament x'ġara, imma Kaxaru fl-inċident issemma bħala erarju fiskali, xi ħadd responsabbli għall flus. Wieħed jista' jimmaġina forsi bħala erarju kien waħħal lil De Sarlo xi multa għal xi offiża bħal ngħidu aħna ma kienx qed iġor fanal mixawl kif suppost kellu jagħmel fl-imdina. Imma din hija kollha spekulazzjoni. Imma dal-inċident ġara. U tela l-qorti. Fil-qorti ix-xitan ried li l-iskrivan tal-Kamra inserta li kien l-istess Kaxaru, li kien diġà ħadu fuq demm id-dars lil De Sarlo. De Sarlo raħ bħala parti mhix imparzjali u oġġezzjona bil-kbir hekk li appella għand ħadd inqas mill-Viċi-Re ta' Sqallija. U dan bagħat lil Giovanni Bulgarella, Sqalli, kummissarju f'Malta, biex jinvestiga kemm dan il-każ kif ukoll każ ieħor li kellu kien involut fih Antoni Falka. U Antoni Falka kien kunjatu tal-istess De Sarlo. Mela jidher li hawnhekk kienu qegħdin ganging kontra Pietru. Jew l-inqas kienu qed iwassluha b'dak il-mod kontra Pietru Kaxaru. Din tal-kummissarju mibgħut b'dal mod ħolqot preċedenti kraħ. Għax issa kienet tmur kontra l-privileġġi sagri tal-Maltin li ma kinux jistgħu ħadd ma kien jista' jaqbad u jibgħat kummissarju għaw Malta kif ġibu l-ħaq. U allura issa kien imissi l-Università biex tibda tiddarras. Naturalment Kaxaru li kien membru akkanit fl-Università tefa' palata tiegħu fil-Kunsill. Lil Pietru Kaxaru ġietu x-xoqqa f'moxta xi 6 xhur wara, meta De Sarlo kien akkużat b'maġija, speċifikament li kien qatel ħmar biex joħodlu l-sinu u l-mudullun għal skopijiet tas-seħer. Din kienet akkuża serja ħafna għal dak iż-żmien
Meta nafu li ftit wara, inqas minn 10 snin wara, f'Sant'Angelo inħarqu n-nies għal reati simili. B'xorti tajba għal De Sarlo kienet għadha ma twaqfitx l-Inkwiżizzjoni Spanjola li drieħa issa għandi provi f'idejja li kien wasal saħansitra sa dawn il-Gżejjer. Il-notorju Torquemada fi Spanja kellu l-assistent tiegħu b'responsabbilta għal Sqallija u Malta. De Sarlo spiċċa l-ħabs, imma il-ħabib viċire tiegħu reġa' indaħal għalih u ħelsu wara li ħallas xi ħaġa żgħira kif kienet il-moda dak iż-żmien. Biex wieħed jistudja aktar id-dettalji ta' dawn il-każijiet, nirreferik għal Univ 11 ta' Prof. Swettinger u Documentary Sources li ħriġtien tielet volum ta' Palermo u saħireġ ieħor nittamaw fejn jidhru dal-affarijiet. Kollox juri li kien hemm it-tikketta sew bejn raġel ta' prinċipi li ma kienx qasbad ix-xejjer mar-riħ u ieħor korrottu mlaħħaq li kien jinqeda sew bil-konnessjonijiet li kellu. Ta' min isemmi li Nikola, missier De Sarlo, kien imħallat man-notar Antoni de Ravello minn Catania li tfaċċa f'Malta fl-1421 brabta mal-inċident ta' Monroy, li kien imlaħħaq sew. De Sarlo żgħir aktarx li spiċċa Catania minn Lidjun. Staqsija tal-aħħar. Xi tħoss ma tiltaqa' ma' xi kelma Maltija fl-atti notarili? Fil-qosor isni rbaħt il-lotterija. It-tieni tferfira ta' ferħ li kieku ma nafx x'inhi għax jiena ma nilabx. Grazzi. Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna. Ringrazzjak jien. Waqti imramti